Li kieku kull bebbuxu kien jimbaħ bleħenoli, ma naħsibx li kien jinġabar u jissajjar għall-aljoli. Kieku l-frifet kienu jnewħu bħal qattusa l-bebbuxija, fuq il-fjuri tal-ġardina x'waħda di xi frattarija. Kieku l-ħut bħal ħmar kien jinħaq, il-bejjija min jaf xokk kienu jieħdu l-ħadd filgħodu waqt is-suq ta' Marsa Xlokk. Aħseb ftit, dik in-namusa illi tiġi ttir kultant, kieku kellha waqt li tikdimek tajja tal-junfant. Kieku ħoss tal-jun kien jagħmel dak li marraq ta' wirdien, min jaf kemm kont nibża aktar minnu jien. Kieku l-brimba kienet barqam bħalma jagħmel il-ħamiem, ma naħsibx li ġola nqabuta kien jinqabad id-dubbien. U li kieku flok ipaċbċu u jitkellmu l-bnedmin, kienu jisaffru l-isbaħana bħalma janni l-kanarin, min jaf x'dinja kienet tkun, żgur bil-wisq aħjar millum.